Merħba dan video ġdid ta' Itlef il-Peace. Fit-talim ilu kellna daw il-żewġ kummenti fej it-tnejn minn nies li kommentaw qalu li eżerċizzju ta' xejn sewa. U illum irid nurikom 3 eżerċizzji sempliċi li tistgħu tagħmlu issa mingħajr ma tmorru ġim u mingħajr ma jinvolvu ħafna komplikazzjonijiet. Mela, hawnhekk qed taraw il-push-up. U eżerċizzju li ħafna minn nies jgħidu li ma jagħmluhx għax għal ħafna raġuni tniejtax ħafif, tniejtax tqil, però huwa eżerċizzju sempliċi mhux neċessarjament ħafif. Mela, ejja naraw il-forma tiegħu. Kif qed taraw minn rasu sa saqajh hija dritt, qed jibqa' dejjem dritt u l-moviment isir biss mill-elbow il fuq. Jekk dak li jgħatkom kif rajtu huwa diffiċli tistgħu tagħmlu push-up, varjazzjoni ta' push-up fej toqgħodu fuq il-koptejkom. Għalmendu jibda din hija ideali ħafna. Huwa l-istess minn rasa sa saqajja jew f'dal każ sa taħdara huwa dejjem dritt u dejjem l-eżerċizzju qed isir mill-elbow il fuq. Hawnhekk għandna l-squat li wkoll hija eżerċizzju tajjeb ħafna. Kif qed taraw għandek l-irkobtej qegħdin fuq is-swabba tas-saqajn la lura u laqqas il qudiem. Tibda l-moviment billi titfa' sormok lura u tinżel l-isfel f'linja dritta. Jiġifieri kieku għandek pin li missaqaf xi ħadd telqu u niżel lejn l-ard, da jibqa' niżel dritt u l-istess il-ġisem ħajinżel dritt. Jiġifieri s-sorm lura, il-ġisem jinżel dritt. U l-istess biex titla' ħatitla' dritt. Għal da eżerċizzju għandek iż-żomm spallejk lura, għajnejk dejjem ħarsu l-qudiem, sidrek il-barra u dejjem kif qedna tinżel dritt. It-tielet u l-aħħar eżerċizzju li ħanurikom illum huwa l-lunge li tibda billi titfassil qudiem sewa kif qed taraw fil-video u ħatinżel dritt l-isfel. Sewa, is-seq ta' qudiem hija 90 degrees, jiġifieri l-koxxa l qudiem sal-irkoppa huwa dritt, mill-irkoppa l-isfel huwa dritt l-isfel. U s-seq ta' wara l-istess għandek 90 degrees angle. L-istess hija xi ftit varjata, però l-istess il-moviment huwa l-istess. Tsir qudiem u nżilt l-isfel. Mela, dawn kienu 3 eżerċizzji li tistgħu taqbdu u tagħmlu issa stess. Tistgħu tagħmlu u tagħmlu dat tip ta' circuit. Mela, għandek push-ups, squats u lunges, sewa? Mela, ħatamel 30 sekonda ta' kull eżerċizzju mingħajr mistrieħ, jiġifieri 30 sekonda push-up, 30 sekonda squat, 30 sekonda lunge. U ħad istrieħ minuta. Jiġifieri kull round ħajotlok 2 minuti u nofs. 30, 30 u 30, minuta u nofs, u minuta tistrieħ, 2 minuti u nofs. U ħad irrepetih għal 4 darbiet. U hekk f'10 minuti ħadkun daħħalt 3 eżerċizzji għal 4 darbiet, 12 eżerċizzju. U għax ħaġa li tista' tagħmel fl-10 minuti li ġejjin u nħeġġek li tagħmilha huma eżerċizzji li m'għandek bżonn l-ebda preparamenti biex tagħmilhom. Mela, għal 10 minuti li ġejjin jekk hemm bżonn nerġa' nara l-video, għamel l-eżerċizzji u ħalli kumment kif qed tħossok u x'jidhirlek wara li għamil dawn l-eżerċizzji. Jekk għaġbok il-video tinsiex tagħmel share u ejja nkomplu nixxerjaw il-paġna Itlef il-Peace ma' nies oħrajn. Grazzi bil-qudiem.